li fej immur meta mmur fej immur nara skur. Ħadd ma jgħidha kif inhi jekk nikxef il-bajt nibda nara l-kelma ddur. Tra tawni ta' tifel li jkun mhux ta' raġel li jien jew ħankun. Vera ħadd gost ma qalt li tistennix taf li ħajkolli mmur u ħandum. Tant ngħix fil-passat ma nafx kif ma noqgħodx ġo mużew ta' tifella li ma rridu jkellmuni xtaqu jafu hekk id-dar kollox sew. Bil-kemm ngħid kelma ħadd ieħor jitkellem għalija. Niftakar ommi offendithom għax ħasbu trobbija ħażina. Issa qalt li ma tafx min jien meta tismani f'xi diska. Trabbejna sew imma tittara ma' min għamilnija. Taħseb nuqqas bej il-familja mhix problema. Gidba nipprova nabbi waħda bħal ommi ma' dik relazzjoni imkisra min-naħa tiegħi. Kull darba li naqta' naqa' ħażin ikolli nsib tifla ġdida. Kull ma nista' nagħmel għalissa nammetti li hemm bżonn bidla. Ma rridx nies madwari meta l-istat mentali ilma ġokitla. Ġranet fis-sodda nikkontempla l-ħajja nixtieq nagħmilha imma suwiċidju mhux ħajwaqqaf id-batija ħajmexxiha. Tlaqt mix-xogħol ma nafx fejn ħammur minix ninkwieta. Xeba problemi, flus mhux waħda, ma ngħidx l-istess għal xi qaħba. Lura jew l-qudiem ma tagħmilix differenza. Din mhux Toy Story xejn ma dujtini buzz qas nilgħab bil-Woody. Jaħsbu tkun artist kull me 420 Blaze imma qed ibulu fuqna jista' siġra fis-summer days. Noħorġu video taraw 3 minuti ta' ċuċati. Jien nara xhur idejat pjanati il-straġi ħidma biex il-ħolm isir reali. Tħalli dislike għax ma tafxew wara x-xeni. Mossa tal-pufti xejsew fil-poplu ma taqbilx inżelbu suli. Qed niġu kritikati minn nies li jmorru l-Maxims dak tal-viċin li jiġu biex jieħdu pastizz aqtali. U jekk jien miġnun mela ma rridx inkun normali. Quddiem fuq idi jaqra suwiċidju l-anġli saru xjaten jgħidu iġġieldu bejjin u l-mewt ir-rebbieħ qatt m'għandu jkunu imma d-darba jinċedi ilu. Bla direzzjoni. Mużu.